Mar-ritmi tal-marċijiet. Fil-festi niltaqgħu wkoll mar-ritmi tal-kelma, b'bosta taqbiliet ikkoloriti daqs l-ilwien tal-pavaljuni u l-lob tan-nar. F'din ir-rokna, it-tim tagħna tkellem ma' Martina Tabone dwar ix-xejriet ewlenin tat-taqbil tal-festi. Ir-riċerka tiegħi kienet dwar it-taqbiliet tal-festi. Għażilt li niddokumenta it-taqbiliet tal-festi tar-Raħal Twelid ta' Ħażebbuġ. U bażikament it-taqbiliet tal-festi huma kwartini ġeneralment li jitqabblu waqt il-marċ jew fejn il-Knisja li bihom il-partitarji tal-festa jesprimu l-ħsibijiet u s-sentimenti tagħhom. Tkun ħaġa sabiħa tara pereżempju ikun hemm xi ħarqa tan-nar is-sibt għaxija u mbagħad lada filgħodu ikunu laħqu ħarġu b'taqbila biex jew jiftaħru bil-prodott tagħhom jew jitfgħu xi botti lil ta' kontrihom. L-iktar taqbila antika li sibt fil-każ tiegħi tmur lura s-seklu 19 meta waslet l-istatwa ta' San Filip ħażebbuġ u sibt taqbila biex iż-Żebbuġin jiftaħru l-istatwa li kienu għadhom kif ġabu. Ir-riċerka tiegħi ġbarta b'diversi modi. L-iktar mod faċli kien li mmur il-gażin, nistaqsi partitarju partikolari li huwa magħruf li għamel daw it-taqbiliet. Tlabtu u kombinazzjoni b'xorti tajba kellu it-taqbiliet miktubin kollha u għaddihom li. Mod ieħor kont imur il-gażin u jkun hemm l-anzjani u jgħiduli t-taqbiliet antiki kont nirrekordjhom, imbagħad iktar moderna tħalt fuq grupp fuq Facebook ta' Ħażebbuġ u tlabt lil xi nies jgħidu l-taqbiliet minn hemmhekk. Imbagħad xi taqbila oħra jew tnejn ksibta minn ktieb tal-gażin u oħra mort fl-arkivju. Mod ġenerali huma jkunu kwartini, ikollhom ir-rima mqabża, jiġifieri l-aħħar kelma tat-tieni vers u l-aħħar kelma tar-raba' vers ikunu jaqblu. U jiena skont dak li sibt ikkategorizzajthom f'erba'. Kelli l-ewwel waħda ta' ftaħir, oħra ta' tmaqdir, oħra ta' tifħir lill-patrun u mbagħad oħra li taqgħet it-tmaqdir u l-ftaħir flimkien. Xi taqbiliet huma dawn ta' tifħir pereżempju, bħal kull Żebbuġi denta ismek hawn quddiemek jien mixħud, Filippin kont u Filippin għadni u Filippin irrid immut. Eżempju ieħor huwa ta' ftaħir. Il-festa tagħna kibret ħafna u għaliha ma fadalx qies għaliex bħas-soltu l-pjazza imlejnija b'eluf ta' nies. Xi taqbiliet ta' tmaqdir hija din. Il-ħmara tagħhom xieħed ħafna u t-tela ma titlaħħiex għax il-Knisja fil-festa tagħkom bħal San Filip ma tarmawiex. Huma jisimgħu magħhom letteratura orali, jiġifieri li kieku nħalluhom oralment ħajjintilfu dawn għax biex jibqgħu jeżistu jridu jintirtu minn ġenerazzjoni għal oħra bil-fom. Għalhekk huwa importanti li nikdbuhom sabiex jibqgħu ħajjin. Bħalissa hemm proġett għaddej jismu Minn fuq l-ispalla u ħdimt ftit magħhom li bażikament lan ta' dan il-proġett huwa li jiġbru t-taqbiliet minn kull raħal u belt ta' Malta sabiex jiddokumentawhom. Għad hemm lokal iktar riċerka sintendi. L-ewwel nies jistgħu jinġabru taqbiliet oħra minn irħul oħra u jiġu analizzati dawk. U mbagħad jistgħu jiġu mqabbla mat-taqbiliet li ġbart jiena u jaraw x'hemm simili u x'hemm differenti bejniethom pereżempju. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.